ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel kwart tal-2014 id-deficit ta' pajjiżna kien 132 miljun punt erba'. Il-figuri jindikaw li matul l-ewwel kwart tal-2014 id-dħul tal-Gvern żdied bi 2.9% jew 19 miljun euro. Dan huwa tkabbir ogħla minn dak li kien irreġistrat fl-ewwel kwart tal-2013 taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Id-dħul mill-bolla żdied b'9 miljun euro u nofs jew 7.8%, l-ogħla rata mill-2011 l-hawn. Dan jindika li qed jiżdiedu l-impjiegi u l-pagi bħalissa. L-istess figuri juru li dan il-Gvern qed jibda jikkontrolla l-ispiża tal-Gvern li kienet tħalli tiżdied b'mod inkwetanti taħt il-Gvern preċedenti. L-ispiża pubblika kibret b'5.7% matul l-ewwel kwart tal-2014. Dan b'kuntrast ma' tkabbir ta' 6.2% li kien hemm fl-ewwel kwart tal-2013. 8% fl-ewwel kwart tal-2012 u 10% fl-ewwel kwart tal-2011. Taħdin l-amministrazzjoni għall-ewwel darba f'diversi snin qed jibda jonqos id-dejn garantit mill-Gvern, tnaqqis ta' kważi 4%. Bil-kontra taħt l-amministrazzjoni preċedenti dan id-dejn kien tela għal 11%. L-istatistika turi li r-rata ta' tkabbir fid-dejn nazzjonali kienet anqas mir-rata ta' tkabbir fl-ekonomija matul dak il-perjodu. Taħt il-Gvern ta' qabel ir-rata ta' tkabbir fid-dejn nazzjonali kienet aktar mid-doppju tar-rata ta' tkabbir fil-prodott gross domestiku. Il-politika tal-Gvern preżenti kontra l-awsterità qed tibda twassal għal stabilità fid-dejn nazzjonali u fl-obbligi kollha tal-Gvern. Dan kollu qed iseħħ minkejja li dan il-Gvern qed iżid b'mod mill-aktar qawwi l-investiment fl-infrastruttura. Fl-ewwel kwart tal-2014 intefqu 59.4 miljun euro fi proġetti kapitali kontra l-40.9 miljun euro fl-ewwel kwart tal-2013.